Iż-żgħażagħ huma fost l-aktar li se jgawdu mill-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika li ħabbar il-Gvern. Fil-fatt, sa tmiem is-sena, dawk li se jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom se jibbenefikaw mit-tnaqqis fuq it-taxxa tal-Boll Fuq Xiri Tal-Proprjetà. Sa tmiem din is-sena, min jixtri proprjetà se jifranka eluf ta' euro f'taxxa tal-boll, hekk kif ir-rata tat-taxxa se tinżel minn 5% għal 1.5%. Dan it-tnaqqis se jidħol fis-seħħ fuq il-kuntratti li se jiġu firmati bejn id-9 ta' Ġunju u l-31 ta' Marzu tas-sena d-dieħla. It-tnaqqis fit-taxxa tal-boll se jinħareġ fuq l-ewwel 400,000 euro tal-valur tal-proprjetà li mhux se tintuża għal skop kummerċjali. Din il-miżura se tkun qed tiswa ma' 32 miljun euro u se tilħaq 10,000 koppja. Biex aktar persuni jitħajru jkunu sidin ta' djarhom, il-Gvern ħabbar li se tiġi modifikata l-iskema tal-first time buyers. Min ma kwalifikax qabel għal din l-iskema għax kellu proprjetà oħra diġà, issa se jkun jista' jibbenefika mill-iskema tal-first time buyers. Dan se jidħol fis-seħħ mill-10 ta' Ġunju. Bil-Gvern se jagħti konċessjoni lil kull min qed jixtri residenza prinċipali. Intant, fl-isfond li kawża tal-pandemija ġew posposti għad ta' tat-tieġijiet, il-Gvern se jkun qed jagħti 2 miljun euro f'rifużjoni għal koppji li kellhom jipposponu t-tieġ sa massimu ta' 2,000 euro. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.